F'April ta' din is-sena waslu f'Malta iżjed minn 409,000 turist, illi fissru żieda ta' 16.6% fuq l-istess xahar tal-2025. In-nefqa tagħhom ukoll żdiedet bi 13.1% u laħqet 335 miljun euro, bin-nefqa medja tagħhom titlaq għal madwar 157 euro kull lejl. L-ammont tal-ili li qattaw f'pajjiżna żdiedu wkoll b'mod qawwi b'6.1% għal total ta' 2.1 miljun lejl, b'89% tagħhom fil-lukandi. Dawn ir-riżultati joħorġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wera kif aktar minn 383,600 turist żaru Malta għal vaganza, filwaqt li aktar minn 20,700 ġew għal skopijiet ta' xogħol. Persuni ta' bejn il-25 u l-24 sena kienu l-aktar li żaru Malta, segwiti minn dawk ta' bejn 45 u 64 sena. Iżjed minn 55% ta' dawn it-turisti żaru Għawdex u Kemuna. Ħarsa lejn l-ewwel 4 xhur ta' din is-sena, in-numru ta' turisti li ġew fostna laħħaq il-1,216,000 persuna, żieda ta' 16.4% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Li qattaw it-turisti f'Malta bejn Jannar u April li għaddew ukoll żdiedu b'10% għal 6.6 miljun lejl, waqt li kien hemm 14.3% iżjed fin-nefqa li kienet ftit inqas minn ta' 920 miljun euro.